Salm 81 nsegwuh flimkien. Għannu bil-ferħ l-Alla il-qawwa tagħna. Għajtu bil-ħenoli lill-Alla ta' Ġakob. Għajmu għanja, doqqu tnajbar. Il-lira li tinstama ħelwa mal-arba. Doqqu trumbetta mal-qamar ġdid. Mal-qamar kwinta fjum il-festa tagħna. Għaxu statut għal-Iżrael u ordinanza tal-Alla ta' Ġakob u stabilija bħala testimonjanza f'Ġuseppi meta mar matul l-art tal-Eġittu. Jien smajt lingwa li ma kontx nafa. Jien issullevajtlu spaltu mit-tabija, idejh kienu liberati mill-ġewlaq. Int sejjaħt fil-għawġ u jien ħlistek. Jien weġibtek fil-moħba tar-rad. Provajtek mal-ilmijiet ta' Meriba. Isma' poplu tiegħi u jien se nixed kontrik. O Iżrael, kieku jħassra tisma' minni. Ħalli ma jkun hemm ebda Alla stranġier fostok, lanqas m'għandek tqim xi Alla frustier. Jien is-sit Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Ġittu. Iftaħ fommok wiesa u jien se nimlieħ. Iżda l-poplu tiegħi ma semax min leħni. U Iżrael ma rridx jobdini. Għalhekk ċedejthom għall-istinazzjoni ta' qalbhom ħalli jimxu fl-intriċċi tagħhom stess. O kieku l-poplu tiegħi jisma' minni. Kieku Iżrael jimxi fi traqati. Kont nrażżam malajr lill-dewa tagħhom u ndawwa ridi kontra l-avversarji tagħhom. Dawk li jobodu lis-sit se jilbtu qudiemu u żmien tal-kastik tagħhom ikun għal dejjem. Iżda jien nitimek blifjen qamħ u blasel mill-plata kont nissodisfak. L-aħħar tas-Salm 81 intgħażel mill-antik biex il-Lut ikantawh matul il-festa tat-Tabernakli. Tafu li kellhom diversi festi matul is-sena liturġika tagħhom. Aħna meta nitkellmu dwar festa tiġina f'moħħna il-misraħ tar-raħal fejn tmur tieħu l-qubbajt u tixrob il-birra u issegwi l-marċ, brijus, xemm minn dan. Il-festi tal-Lut kienu totalment differenti, Alla qalilhom matul is-sena li għandhom jinġabru f'Ġerusalemm 3 darbit fis-sena fejn hemmhekk kienu jiċċelebraw u jifirħu fil-preżenza tal-Mulej. Jaqraw salmi flimkien. Dil-festa tat-Tabernakli jew tal-Erejjex kienu jibnu ħazz bil-frijej tas-siġar u joqogħdu fihom għal ġimgħa sħiħa biex jiftakru kif Alla ħsiebhom f'dak l-40 sena fid-deżert meta ħarġhom mill-Eġittu sakemm wassalhom u daħħalhom fl-art imwieda, fl-art ta' Kanan. Festa sabiħa. U dil-festa l-ħsieb tagħha kien biex jiftakru n-nies kemm missiriethom ipprovokaw il-Alla meta kienu fid-deżert. Alla tant kien provokat minnhom illi darba qal ħana irdu tal-poplu nibda mill-ġdid minnek Mose. Ittestjawh kien żmien fejn Alla sapportihom fid-deżert. Minkejlu provdilhom. U l-festa tat-Tabernakli kienet ukoll testimonjanza kemm Alla baqa' grazzjuż magħhom, baqa' jipprovdilhom il-manna, l-ilma mill-blata, ħaħsiebhom sakemm daħħalhom fl-art imwieda. Allura dan is-salm li kienu jaqrawh u ikantawh matul dil-festa jiftaħ b'din is-sejħa għal foħrija lill-Alla. Dejjem huwa adatt f'kull ċirkostanza li aħna il-qalb tagħna tkun imfawra b'foħrija lill-Alla. Mbagħad ikomplu wkoll bit-tħeġġiġa sabiex in-nies jiftakru. Għandna bżonn niftakru aħna. Anke dalgħodu ħaniftakru f'avveniment l-akbar avveniment il qatt seħħ mindu l-ħolqot id-dinja u ċoħe il-mewt u l-qawmin ta' Kristu. Alla jridu niftakru il-għaliex bekk aħna l-qalb tagħna tkun mistejqra u ngħaddu l-qudiem meta niftakru fl-atti tremendi, fl-atti meraviljużi li Alla jagħmel favur niesu. Imbagħad ukoll is-salm jikkonkludi b'sejħa għall-indiema. Huwa salm li għandu qisu tonalità
ta' isu profeta li qiegħed iċanfa lin-nies, qiegħed ukoll iħeġġiġhom, jisfidhom biex jibqgħu fidili għal patt. Ilna nitkellmu ħafna issa dwar il-patt tal-grazzja tal-Alla. Li Alla daħħalna ħanidwe f'kuntratt ta' mħabba miegħu biex aħna nissieħbu miegħu, nimxu miegħu, ingawdu l-imħabba tiegħu matul ħajjitna futur tama għal ġejjieni. Ukoll il-profeti kienu anzi ikellmu dwar kemm il-barkiet jekk aħna nobdu, kif ukoll il-kastigi jekk jew disċiplina talla jekk aħna nibqgħu stinati. Il-qagħda tagħna llum mixejn inqas jew differenti minn dawn tal-lut. Hemm bżonn illi kull darba l-kelma talla tixprunana, tniggizna sabiex aħna ngħaddu l-qudiem ħalli l-Alla narfu nqimuh u nservuh kif jixraq. Meta taqra salm, l-ewwel sfida li jkollok quddiemek hija dwar xi qed titkellem. Għaliex ħallewwel taħseb li qed titkellem dwar ħafna affarijiet u jaqleb minn suġġett għal ieħor ġil ħassejtukom hekk meta taqraw salm. Però aktar ma tirrifletti fuq u aktar ma timmedita fuq, tibda ssib forsi anke tagħmel eżerċizzju li tiġbru fil-qosor x'qed jgħid tas-salm. Jew preferibilment jekk ikolli nagħtih titlu tas-salm. U domt ħafna wara li studjajtu, rajt kummentarji u kollox. Wasalt għall-konklużjoni li das-salm bih Alla qed jgħidilna biex inqimuh bindiema. Qima bindiema. Bis sempliċement qima bla doċċ kif ġiġi fil-laqat. Ma qima b'qalb preparata, b'qalb niedma quddiem Alla. Das-salm jgħallimna kif inqimu lil Alla b'mod aċċettabbli u fl-istess ħin jagħmlilna appell biex aħna nduru fejn aħna qegħdin forsi nitbedu twarrabna minn Alla, das-salm huwa tħeġġiġa biex aħna nduru lejh. Qima bindiema. Għaliex aħna illi emminna l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu, aħna li ingħatatilna tama ta' glorja eterna, Alla sejħilna biskop. Mhux sejħilna bħalli kieku biex issa nagħmlu li rridu, le, hemm skop. Hemm intenzjoni għala Alla ġibidna lejh, daħħalna fil-btieħi tiegħu għala biex aħna nqimuh. Imma kif ħanaraw mhux kwalunkwe qima tot jew hija valida quddiem Alla. L-ewwel nett, Alla bħala niesu sejħilna biex nadurawh bil-għana, nadurawh bil-kant. Kif għamilna, il-kant mhux aċċessorju minuri fil-laqgħat tagħna meta niltaqgħu bħala komunità, imma hija xi ħaġa, hija nota wis ripetuta fis-salmi fejn eħġġuna biex aħna inkantaw b'entużjażmu, b'dispożizzjoni tajba, b'qalb miftuħa għal Alla. Is-salm infatti jiftaħ vers wieħed. Għannu bil-ferħ lill-Alla il-qawwa tagħna. Għajtu bleħenoli lill-Alla ta' Ġakob. Notaw, bil-ferħ il-kant minnu nnifsu hija espressjoni ta' ferħ, ta' għena, ta' feliċità. U ħankantaw il-Alla għax qegħdin nirrispondu dan huwa responsorju tagħna għal fidwa, għal salvazzjoni tremenda li Alla ħadem għal ġid tagħna. Għajtu bleħenoli lill-Alla ta' Ġakob. Ġakob kien raġel brikkun kien ħażin, imma Alla identifika ruħu miegħu u trasformah Ġakob. Minn bniedem brikkun għamlu bniedem sottomess lejh. Dan huwa Alla tagħna. Alla li huwa favur id-dajfa, favur nies inkonsistenti, favur nies illi ma fihom ebda pjaċir, u Alla ta' Ġakob. Imma għajtu bleħenoli. Meta nkantaw raħwa, olli leħnek u kanta b'entużjażmu għax qed kanta lill-Alla l-ħaj li ta' kasek.
l-supervi l-gburin batom il-barra bxejn imma l-lum li daħħalhom fil-preżenza tiegħu. Rridu noffrulu kant illi jesprimi id-dedikazzjoni ta' qalbna u l-ferħ tagħna fih. Għajmu għanja, kompli jgħidilna, doq u tnajbar. Il-lira li tinstema' ħelwa mal-arpa, minn għandek l-istrumenti tal-leviti fit-tempju, illi il-kol flimkien qed jagħmlu din il-melodija u l-poplu qed jingħaqad magħhom ma' dal-kor tal-leviti. Tistgħu immaġinaw ix-xena ta' qima pubblika lill-Alla vera. Doq u trumbetta mal-qamar ġdid, mal-qamar kwinta f'jum il-festa tagħna. Ja festa speċjali għalihom kienet il-lut tat-tabernakli. Illi qegħdin jinġamgħu flimkien għal-inqas l-irġiel kollha minn 20 sena l fuq kienu obbligati illi telgħu Ġerusalem. Tistgħu timmaġinaw il-folol tan-nies kbar f'Ġerusalem. U għaliex qegħdin hemmhekk? Mhux bħal festi tagħna tal-kultura tagħna biex jiklu pastizzi, imma biex jifirħu f'Alla. Festa fjum il-festa tagħna. Il-kant tal-Knisja, meta ngħidu l-Knisja, il-ġemma tan-nies li taraf il-Alla, illi hija mifdija, dana jinkludi għanijiet ta' timenza li Alla, ta' qima lejn Kristu r-ras tagħna, għanijiet ta' ndima. Imma ma jistax jonqos illi fost dal-għanijiet ikun hemm ħafna għanijiet ta' feliċità, ta' ferħ, ta' għena fil-preżenza ta' Sidna. Dal-waqt se jkollna l-ewwel hymnal bil-Malti, kollezzjoni vasta ta' innijiet, salmi, kanzunetti, kważi 800. Ħajkolkom riżorsa tremenda li tistgħu toħdu għad-dar u fid-devozzjoni tagħkom, fit-talb tagħkom, fil-meditazzjoni tagħkom tistgħu tużaw dan dilana, titgħallmuhom, tkantaw wieħedkom, tkantawhom mal-familji tagħkom, tkantawhom hawnhekk. Alla iridna illi fuq kollox ir-relazzjoni tagħna miegħu tkun waħda ferħija, waħda ferħ. Mhux waħda titwejjaq. Alla jrid il-ġid tagħna, jrid l-aħjar tagħna ifirħu dejjem fil-mulej. Jgħidilna l-Apostol Pawlu, u nerġa' ngħid ifirħu. Iva, rridu aħna msejħin biex nadurawh bil-għana u nqimu lill-Alla il-ħaj flimkien. Importanti toħroġ fis-Salm ukoll vers 4 għax huwa statut għal Iżrael u ordinanza tal-Alla ta' Ġakob u stabilija bħala testimonjanza f'Ġuseppi meta mar matul l-art tal-Ġittu. Mela, minn dak il-moment li Alla ħariġhom f'dihom taħt it-tmexxija ta' Mosè, ħariġhom mill-jasar tal-Farawn. Tajjeb, u baqa' jħossibhom Alla irid Alla dejjem wera illi niesu jinġabru flimkien f'kongregazzjonijiet ħalli il-koll flimkien għal-inija nagħtuh qima. Mhux biżżejjed le, illi bħala Kristjan tgħix Kristjana waħdek separat, iżolat mill-bqija ta' ħutek illi għandhom l-istess tama tiegħek. Alla jrid illi l-familja tiegħu tkun tidher fuq l-art, tkun viżibbli bħal miegħdin. Ħaġa sabiħa mill-isbaħ, għalhekk jgħid illi huwa statut, ordinanza, testimonjanza. Alla jrida u Alla mhux biss irida, Alla għalilna kif inqimuh. Mhux b'dak li jgħaddi minn moħħna skont l-immaġinazzjoni tagħna, skont kif ifettlilna, jew skont li niftehmu bil-vot tal-maġġoranza, le. Alla fl-iskrittura mqazza tiegħu għalilna kif jeħtieġ inqimuh. Ġesu qal is-Samaritana Alla huwa spiritu u dawk li jqimuh jeħtieġ jinqimuh fl-ispirtu u fil-verità. Mela, jinqimuh bit-qawwija tal-Ispiritu Santu fir-ruħ tagħna, imma skont il-verità. Jiġifieri skont kif Alla ordna illi għandna nagħmlu. U x'ma nagħmlux, dak li ma ordnaħx ma nagħmluhx. Dak li ordnah nagħmluh. Importanti ħafna illi anke meta Alla fuq il-Muntanja Sina il-Mosè qallu biex jibni tabernaklu. Jisa bitħa kbira bil-mdawra bil-drappijiet fejn kien hemm il-xadba mbagħad l-artal tas-sakrifiċċju l-lembija fejn il-qassisin kienu jaħasslu, mbagħad kien hemm il-post qaddis bil-mejda tal-preżenza fuq naħa, il-kandelabru fuq naħa l-oħra, l-arka l-artal tal-inċens fejn qassisin kienu jitlu joffru l-inċens, il-portiera dik li ċartet meta Ġesu miet fuq is-salib.
Imma mbagħad li bil-portiera għal ġewwa kien hemm l-arka tal-preżenza. L-arka tal-patt. Fejn kien fiha l-10 kmandamenti u l-bastun ta' Arun li kien ħarġlu l-fjuri, il-ġarra bil-manna li baqgħet friska minn ma dewdet għal tul ta' snin. Din l-arka li għallu l-Mosè qis li tibnija skont il-modell li nawrejtek fuq il-muntanja. Alla jrid li imuh kif jgħidilna hu, mhux kif joġobna nagħmlu aħna nfusna. Dan huwa żball kardinali fost ħafna knies evanġeliċi. Għalħallija kien se kattolika Rumana li martibar. Jiena importani minn nistalla. Nistalla jridu għodu attenti li meta nagħtu qima l-Alla skont l-ordinanzi u l-istatut li Alla waqqaf għal Izrael, għal nies tiegħu. Meta Alla bagħat il-Mosè, il-aqlaq, imma daħal fil-palazz tal-Farawn u għallu hekk jgħid il-mulej ħalli l-poplu tiegħi jitlaq. Lut kienu ilhom 400 sena skjavi tal-Farawn jibnulu il-bliet tiegħu. Ħalli l-poplu tiegħi jitlaq tafu jitkompli biex jagħtuni qima. Dan huwa l-iskop kollu. Għalfejn Alla jilliberak mid-dnub, għalfejn ħafirlek biex tagħtih qima. Qabel ma narfuha din, ħankunu qisna bla skop fil-ħajja. Tista' tagħtih qima ma' sħabek, ma' ħutek, ħadd qima hawnhekk id-dar fuq il-post tax-xogħol, ħajjitna hija qatt ta' qima lill-Alla. Ħalli l-poplu tiegħi jitlaq, ħalli jagħtini qima. U għalhekk Alla irrepetilhom sikwit. Meta ħatitlu fl-art imwied issa fil-Kanan u ħassibu ġnus oħra hemmhekk u ħadkeċċuhom il-barra. Tikkupjawx l-użanzi tagħhom x'jagħmlu lill-allat tagħhom għax huma użanzi mistkerħa li norobodhom. Tikkupjawhomx. U jaħasna kemm qegħdin nikkupjaw x'qed jiġri mad-dinja ta' madwana. Fis-soċjetà ta' madwana x'qed jagħmel, x'qed jirnexxi, x'qed jaħdem, x'qed jiġbed in-nies, ħanagħmlu l-istess ħaġa. Hija tentazzjoni li ma rridux naqgħu għalija. Alla jridna imuh iva, imma skont kif ippreskriva hu, skont kif ikkmanda hu. Alla wkoll sejħilna biex matul ħajjitna neżerċitaw fiduċja fih. Fiduċja fih. Aħna fdajnieh l-Alla u nemnu illi minħabba s-sakrifiċċju ta' Ġesu fuq il-Kalvarju għandna l-maħfra totali, maħfra sieħa ta' tnubiet. Il-fidwa hija realtà, aħna rikonċiljati mal-Alla, però Alla jridna issa li nafdawh minn ġurnata għall-oħra, meta niltaqgħu mas-saram, mal-mart, mad-diżappunti, mal-frustrazzjonijiet, x'qed jiġrilna fir-relazzjoni tagħna fuq il-post tax-xogħol. Alla jridna nuru fiduċja fih. Alla infinit illi wera l-attributi tiegħu, speċjalment il-qawwa u l-imħabba fidila tiegħu lejna. Hija mħabba fidila. Il-ħesed tal-Alla hija mħabba pattwali, imħabba li ma jirtirajiex, imħabba li ma jinsijiex. Rridu niftakru u niċċelebraw il-fidwa kbira maħduma lina b'Ġesu Kristu, fidwa akbar minn dik ta' Mosè meta libera lil Lut mill-jasar taħt it-tirannija tal-Farun. Hawnhekk fis-Salm jirreferi għalija meta vers 6 jgħid jiena issullevajtlu spaltu mit-tagħbija. Immaġinaw dan Lut kollu mobbija bil-briks u bil-ġebel biex jibnu. Ishom klib ta' poplu illi ma kienx qed jaħmilhom. Idejh kienu liberati mill-ġewla. Il-ġewla kienu ġorru t-torba fihom kidbatija kollha minn filgħodu sa flaxija. Alla ħlishom minn dik il-ħaġa. Jiena ġibtek fil-moħba tar-rat, pruvajtek mal-ilmiet ta' Meriba. Jiġifieri mhux biss fdihom mill-jasar tal-Eġittu. Imma meta ħarġhom, ippruvhom, ittestjhom biex jara qalbhom fejni hija marbuta mal-Alla. Ħafna drabi urew li qalbhom kienet għadha fl-Eġittu. Bis-saqajn ħarġu.
Ma qalbhom kienet taf, kemm għarf ħriġna hekk mosa biex taqridna, ħataqret l-uliedna bil-ġuħ, m'għandniex nixorbu. Kemm konna ħjar l-Eġittu meta hemmhekk kellna konna nieklu l-laħam bix-xaba u l-kurrat u jsemmu ħafna affarijiet oħra li ma kien veru xejn kienu jiklu l-laħam ta'. Imma qalbhom kienet tagħta fl-Eġittu. Provajtek ma l-ilmijiet ta' Meriba, qed jgħidilhom. Għax naqashom l-ilma ħasbu li ħajmutu bil-ġuħ, ħasbu li Alla ħariġhom mill-jasar biex joqtolhom fid-deżert. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Frattant, meta Alla jippruvana, kif nirreaġixxu? Alla jridna jkollna fiduċja fih. Il-fiduċja tagħna fih tikber u tiżviluppa u titqawwa hekk kif aħna nisimgħu kelmtu. Meta aħna nisimgħu b'umiltà u fidi l-kelma pritkata t'Alla. Naqrawha d-dar, nirriflettu fuqha, il-kelma imxandra hija qawwija għaliex isservi bħala sosten għar-ruħna, għalhekk vers 8 jgħid isma' o poplu tiegħi. U jien se nixhed kontrik. O Iżrael kieku hija ħasra tisma' minni. Alla sikwit kellu jċanfarhom u jċanfar lilna għaliex għandna ħabta li niżvijaw. Noħorġu barra mit-triq, nejjew, nitilfu l-viżjoni tagħna. Il-profeti kienu jċanfruhom, kienu jixprunawhom il-qudiem lin-nies. U jerġgħu fakruhom fil-patt li Alla stabbilixxa magħhom fuq il-muntanja Sinaj. Alla jridna nisimgħu, mhux tisma' u tinsa. Jesu qal parabola ċkejkna. Missier li kellu żewġ ulied subien qalilhom il-wieħed qallu mur aħdem fil-għalqa ta' dwieli tiegħi, dak qallu ħammu missier, ma marx. U ieħor qallu ma rridx. Imma bad nidhem u mar. Min sema' minn missier jgħidilna. Dak li bidel ħsiebu, la? Aħna nisimgħu il-kelma t'Alla meta nobtuha. Għalhekk aħna bil-Malti wkoll ngħidu isma' minni. Xi ġifieri isma' minni? Obdini. Il-vera smieħ mhux is-smieħ li jidħol fil-widna u jisfhmuha fix-xejn. Huwa smieħ li jġielek, iwasslek tieħu azzjoni. Illi tirreaġixxi. Illi tara allura iva hemm bżonn nagħmel dal-pass. Isma' poplu tiegħi u jien se nixhed kontrik. Alla, għax ħobna sikwiti kollu jixhed kontrina. U jipponta sebaw lejn u qed tfalli, qed tonqos. Taf li suppost tagħmilha u m'intix tagħmilha. Jekk tisma' kliem ħelu illi imelsek fit-tnub tiegħek. Ħafna postijiet fejn tmur. U ħafna nies li kkejterjaw għal dik it-tip ta' ngann. Imma Alla jridna nkunu ikkonfrontati bil-kelma tiegħu. Ikkonfrontati ġifieri li lilna ġibna darna mal-ħajt. Għax nafu li maħniex in-lajn. Maħniex fejn suppost qegħdin. Isma' o poplu tiegħi o Iżrael kieku hija ħasra tisma' minni. Għalhekk Alla isejħilna wkoll biex nindmu. Mhux nindmu meta fil-każ tiegħi 42 sena ilu daqshekk. Kristjana hija ħajja ta' ndiema kontinwa. Idu nifhmuha din. Indiema kontinwa. Illi d-dnub meta nsiru konxi tiegħu iddejjaqna u nkunu rridu neħilsu minnu, nkunu rridu neliminawh minn ħajjitna. L-indiema li nirrenunzjaw l-Alla tfolot sa' d-dinja u nżommu lilna nfusna leali lejn Alla l-ħaj u lejh waħdu. Vers 9 jgħidilna ħalli ma jkun hemm ebda Alla stranġier fostok. Lanqas m'għandek tqim xi Alla frustier. Tiskanta kif titnixxef meta taqra l-Bibja u tara nies li suppost jafu aħjar mill-prattika tagħhom. Għandek ir-Rakela, waħda min-nisa ta' Ġakob. Ġakob kellu żewġ nisa u żewġ konkubini. Għamel 20 sena jservi lil tiju Laban. Meta ra l-daqiet qiegħed jiċċitjah, qiegħed jitħabih.
ħarab, qabad il-familja tiegħu u ħarab. U da Laban mar jikkaċċjaw jsibu, għallu ħrabt, għallu qas ħallejtni nbus il-uliedi, u qas ħallejtni nanna il-neputijiet tiegħi. Għallu biex taqgħod sraqt li l-allat tiegħi. Dawn il-figurini ċkejkna li kienu jżommu fil-niċet fid-djar tagħhom. Għallu fittex, għallu jekk issibhom, għallu għad min issibhom imut. U beda jfittex. U wasal qudiem Rakela bintu li kienet fuq il-sarġ tal-ġemel u għaltu ma stax inqum għaltu tafel għala. Kella il-figurini l-allat folots ta' missiera taħt is-sarġ tagħha. Ridi il-mara ta' Ġakob, wieħed mill-patriarki, illi meta telqet minn missiera ħadet l-allat tagħha magħha. U aħna naħabda nagħmlu l-istess. Moħbijin tagħna privati u m'aħniex kapaċi li l-Alla lilu waħdu inqimuh esklusivament. Rridu narfu li Alla huwa sovran fuqna kemm bħala l-ħallieq tagħna kif ukoll bħala l-feddej tagħna. Jien nagħmlu li Alla sidek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu. Dik hija s-sentenza prinċipali li Alla jridna jġibna konxi tagħha. Jien huwa s-sita ta' tiegħek illi fdejtek. U allura jagħtina l-10 kmandamenti. La darba aħna mifdija, aħna rridu nuru bid-der li aħna ta' bilħaq nappartienu għalih. Alla meta kellem l-Abram darba minnhom ħaliflu bih innifsu. U qallu jiena sembirkek u nagħmilek il-ġid. Sembirkek. Ma bħalfa ħalef bih innifsu għax ma jistax jaħlef b'xi ħadd ora minnu x'vera Alla. Però qatt ġik f'moħħok li inti taħlef il-Alla li tobdih. Żma ngħidu ħalfa hija xi ħaġa serissima. Ħalfa hija xi ħaġa li m'għandikx toħodha b'mod leġġier bħalli kieku xejn. Imma l-kwalità ta' ubbidjenza tagħna hija ubbidjenza ta' kaf forsi, hija ubbidjenza ta' meta qablilna, meta hu konvenjenti. Jew hija ubbidjenza il għaliex nafu li Alla fdini. Alla ma ħallix fit-triq il-wiesa li twassal għat-telfien. Ma poġġini f'dik it-triq. Faqda ma jibnu Ġesu. Qatt lift il-mulej biex tobdih strettament, bis-sinċerità, bla falliment. Forsi qed tħalli t-tieqa mbexqa biex meta ma jkunx jaqbillek tobdi ma tobdiex. Għandna ħabta illi l-indiema tagħna ma tkunx indiema mimlija stretta kif għandha tkun. Frattant Alla jistedinna, jkompli jistedinna biex navviċinawh b'xewqa ardenti ħalli jissodisfana. Alla jrid jissodisfana. Aħna nisvijaw jew ninsew il-Alla għaliex għax naħsbu li ħankunu kuntenti ħansibu l-pjaċir tagħna f'din il-vizzju tagħna. Ma Alla jrid jissodisfana. Alla jrid illi jagħtina l-aqwa kwalità ta' ferħ. Il-sodisfazzjon tagħna jkun mimli. Ġesu jgħidilna għattilkom dal-ħweġ biex il-ferħ tiegħi jkun fikom. Versa jgħidilna fis-Salm. Iftaħ fomok wiesa u jinsa l-imnieħ. Dik hija l-kwistjoni kollha. Illi tiftaħ fomok wiesa, ċoe meta tersaq li Alla, kun fiduċjuż fil-fedeltà u l-qawwa tiegħu bħala salvatur, bħala sostenitur. Kif jgħidilna ġagbu oqorbu li Alla u Alla joqrob lejkom. X'dispożizzjoni fil-qalb qegħdin nuru biex aħna ta' bilħaq ngawdu lotjiet kbar u ġenerużi li Alla lest. Alla huwa dispost li jagħtihomna. Irid jagħtihomna. Il-problema hi li aħna ma rridux nirċivuhom. Għax naħsbu illi bl-istinazzjoni tagħna jew bil-istrataġemmi tagħna ħajjitna ħad tkun aħjar.
iftaħ fommok wiesa u jinsel mlieħ. L-istampa ovvjament hija ta' dak il-tajr li għadu fil-bejta, ħanajdu li hemm l-lajkla li qed tiġi blikel, il-dawn li għadhom qasbis jafu jtiru. U meta tasal blikel ommhom x'għandhom jagħmlu dan tajr jiftaħ ħalqu ħalli tnewlilhom tidroppjalhom l-ikel ġaħalhom. Dawk l-għasafar ċkejkna li jibqgħu ma jiftux ħalqhom x'jiġrilhom? Imutu, jitgħaxxu, jimirdu, iftaħ ħalqek wiesa u jien se nimlieħ, irridu nkunu reċettivi, xewqana, imla bil-bin għal barkiet tal-Alla. Bħal dawn il-frieħ tat-tajra fil-bejt ġifiera. Alla huwa grazzjuż bla limitu, ħadd minna ma jiddubita din. Ħadd minna. Il-kumpassjonijiet tal-Alla, l-modrijiet tal-Alla lejna huma bla limitu, bla qies. Għaliex ma ngawdihom? Għax nibqa' ħalqi magħluq. Ħalqi magħluq. Alla qed jgħidilna kunu mġewħin għalija. Il-mistennija u x-xewqa tiegħi allura huma determinattivi. Dak li jiddeċidu kollox. Kemm jien xewqana għal Alla. Mhux fair illi nwaħħal fil-funtana jekk jiena mmur nixrob u nieħu miegħi bikkerin. Tafxu bikkerin? Bilaċ kont u bilaċ bqajt. Għaliex? Għax ma ħadx, ma kontx ambizzjuż biżżejjed. Għalmenu hu tazza. Ma tazza tal-għacċa għal-sija. Hu barmil miegħek. Hu bettija. Jekku possibli hu ġibja. Vera ewla. Għalhekk iridna nkunu iftaħ ħalqek wiesa kemm jista' jkun. U jien nimlieħ. Alla twajjeb magħna. Irrid li juri t-tjieba tiegħu magħna. Irrid ukoll illi nagħtu każ it-twissijiet tiegħu. Jestedina sabiħa iftaħ ħalqek u jien nimlieħ b'xejn. Imma wkoll Alla jridna nieħdu bis-serjetà t-twissijiet tiegħu. X'jiġrilna jekk ma nobduhx sinċerament. Wieħed mill-agħar ġudizzji li Alla jista' iniżżel fuqna meta juri d-disciplina paternali tiegħu lejna hija illi iħallina fl-istinazzjoni u fil-bluwa tagħna. Għalej raġuna jgħid qed nistiednek biex imbirkek. Ma tridx? Bqajt ma tridx? ħatibqa' tinsisti ma tridx? Ħanħallik mela dduq ftit mill-bluwa tiegħek, mill-imbiċellaġni tiegħek. Imbagħad tkun taf. Iżda l-poplu tiegħi ma semax mill-leħni jgħid. Iżrael ma rridx jobdini. Għalhekk ċedejthom għall-istinazzjoni ta' qalbhom ħalli jimxu fl-intriċċi tagħhom stess. Għalhekk tgħidilna ma tix tisma' bis-sewwa? Tisma' bid-dnewwa. Ħajkollok dbati. Ħajkollok issofri. Għax inti bħal dak il-ħmar illi minti sottomessa għal sidek. Jena nagħlem studenti ħansiħulhom diffiċli ta' rashom. U ara ma taħsibx li ħadd tispjegalhom il-lezzjoni u x'tippretendi minnhom waqt le. Għax għandhom l-idea tagħhom u li fetlilhom huma. Tifhem? Ora, normalment jimxu imma ġieli ssib dak l-istudent jew l-istudenta li tibqa' sostni li kien jgħidilha ħallat l-ewwel fuq il-palett sewwa imbagħad applika. U tagħmel fattija. Ngħidilha imma dak il-metodu mhux tajjeb. Ħanħallik tagħmlu jekk inti ħatibqa' tinsisti li tittamel hekk. Ħanħallik tagħmlu għax wara ħad induna illi dak il-metodu mhuwiex korrett. Tifhem? Tgħaddi nofsija tqabbel ix-xogħol tagħha ma tal-ħabiba tagħha u tgħid ma tiegħi ma ġienix tajjeb. U jiex ngħidilha I told you so. Uħobb ngħidilha dik in-nofs ċajta, dik in-nofs bissima, I told you so. Ma rridx tisma'? Tgħallem mill-iżbalji tiegħek mela. U Alla hekk qed jgħidilna hekk. Għalhekk ċedejthom għall-istinazzjoni ta' qalbhom. Ġifieri Alla huwa kattiv. Alla għas naħsbu hekk.
mal qed jitratta ma' nies mid-dimba. Mifdija maħfura imma għandna dik l-inklinazzjoni fina illi nimxu fl-intriċċi tagħna stess. Dan jurina il-metodu regolari talla kif jitratta ma' uliedu diżobbudjenti u żlejali lejh. Meta websu rasna ma rridux nimxu. Iħallina li nafġu għalina. U għalhekk ħafna Kristjan illum tajt xaru kaza. Tajtlu Kristjan u qed jagħmel dak l-affarijiet. Alla jkun telqu għal żmien biex jirrealizza illi qatt mu għaqli, qatt muwa sensibbli illi inti titlaq minn Alla l-ħaj. Ġeremija 2 vers 17 jgħidilna. Il-ħażen tiegħek stess jikkastigak. Mhux jien, il-ħażen tiegħek stess jikkastigak. U jwidbek in-nuqqas tal-fedeltà tiegħek, kun naf mela. U għara li ħaġa ħażina u morra għalik. Xaġa morra. Inti tixroba imma x'inti tixroba mbagħad titqażżiżha. Xaġa morra għalik li inti tlaqt lill-mulej Alla tiegħek u li m'għandek l-ebda biża' minni jgħid Sidi il-mulej tal-eżerċiti. Alla jippermettilna illi nitalmu kultant mir-riżultati qarsa tal-istupidaġni tagħna. Ma mbagħad meta nweġġaw xiġrina. Insiru nixtiequ aktar u aktar il-Alla x'ngħidu kemm għandu raġun Alla. Missier twajjeb illi jrid l-aħjar għalina. F'da kollu Alla qed jitratta meta jkollu jitratta magħna bil-ħatar Alla jali u jitnikket. Alla ma jux pjaċir bil-ħażin tagħna, anzi jali u jitnikket u jibqa' affezzjonat lejna uliedu. Jibqa' affezzjonat, jibqa' għandu sentimenti ta' modrija, ta' simpatija, avolja maħniex nobtuh. Jibqa' affezzjonat lejna. Vers 13 u 14. O kieku l-poplu tiegħi jisma' minni jgħid. Kieku Iżrael jimxi fit-traqati kont inrażżam mal-ħajl l-dewa tagħhom u ndawaridi kontra l-avversarji tagħhom. Għaliex ħafna drabi aħna nenelbu mit-tentazzjoni. Ix-xitan jitħaqbina. Għaliex? Għax ma rridniex nisimgħu minnu. U Alla hekk dinja tnejida divina. Is-sospir talla. Lejna meta jarana kultant il-dinja triq, imxi fija. O kieku l-poplu tiegħi jisma' minni. It-tnejda talla illi tħallina nilmħu l-qalb tiegħu. X'qalb għandu Alla għandu qalb ta' kumpassjoni. Ta' modrija li ma bħala. Kemm jixtieq l-aħjar għalina. Ġesu meta kien riesaq lejn Ġerusalem lejn tmiem il-ministeru tiegħu u ra Ġerusalem il-bogħod u qalu Ġerusalem. Int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-dawk mibgħutin għadek. Kemm xtaqt niġborkom bħalma qroqqa tiġbor il-fliles tagħha, immint ma ridx. Ġesu għal dat diskors bid-dmuħ f'għajnejh, immaġinaw. Int ma ridx. Alla jrid, Alla huwa favur tagħna, imma int ma ridx. Xi traċedja, vera? Xi traċedja. Meta aħna nonqsu billi ngawdu l-milja tal-barka talla għalina. Irridu nifhmu allura li Alla kapaċi, Alla kapaċi u attwalment jikkonkwista lill-avversarji tagħna, ix-xitan huwa diġà megħlub permezz tas-salib. Imma iridna issa biex minn ġurnata għall-oħra aħna niġġieldu f'dil battalja kontra l-avversarji tagħna. L-avversarji tagħna huma l-prinċipati u s-setat, il-tentazzjonijiet, l-ostakli, it-tfixkil li jinsab fid-dinja. Iridu niġġieldu, nissaraw kontra tiegħu. Alla jrebbaħna imbasta nkunu fuq in-naħa tiegħu. Iridu nkunu fuq in-naħa tiegħu. Vers 14 jgħidilna kont inrażżam mal-ħajl li dewa tagħhom u ndawwar idi kontra l-avversarji tagħhom. Kieku jaħassa kienu fuq in-naħa tiegħi.
Jekk nagħmlu hekk il-mulej jakkes il-edewa tagħna, vittorja, jagħtina vittorja fuq id-dnub, fuq Satana, fuq id-dinja. Ġwanni jgħidilna din hija r-rebħa li teleb id-dinja. Il-fidi tagħna f'min? F'Alla Trinità. Fiduċja fih. Dak li jgħid u l-aħjar u li jotta għalina. Spurgeon jgħid li dewwa tagħna isibu l-armi li żjed misnuna tagħhom kontrina fl-armerija tad-dnubiet tagħna stess. Ma jkunu kapaċi jgħidbuna qatt jekk l-ewwel ma nelbux lil nfusna. Id-dnub iżarmana mill-armatura tagħna u jħallina qarwiena quddiem l-edewa tagħna. Kristjan għandu jkun setan iffortifikat fl-Ispiritu Santu. Meta huwa dgħajef ifisser li hu mhux qiegħed juża, mhux qiegħed japplika għal innifsu r-riżorsi li tagħna Alla. U dan l-aħħar punt li jiena nwaslilkom. Illi rridu napplikaw għalina nfusna il-weda grazzjuża tiegħu. Illi sostnina u tkompli tagħtina l-aħjar u l-ibprem barkiet. Vers 16 jgħidilna: kieku bdejtuni jiena kont nitimek bl-ifjan qamħ u blasa mill-blata kont nissodisfak. Il-qamħ bżonn jus għal manteniment tagħna x'fiera bih bil-ħobs ngħixu, imma wkoll blasa mill-blata. Ġifieri għandna kemm sostenn għal ħajja tagħna kif ukoll l-għasel, il-pjaċiri, għax l-għasel tajjeb. Vera, tajjeb, għandu toma tajba ħafna, eċċellenti. Alla tina sansitra wkoll l-għasel tiegħu, l-għasel mill-blata. Il-barkiet li nixxu mill-sakrifiċċju li wettaq Ġesu fuq il-Kalvarju. Il-barkiet spiritwali li Alla lest li jagħtina. Ħalli nkunu mela noqogħdu attenti li ma nimmissjawx l-opportunitajiet qudiemna. Ma nagħmlux bħal missirietna fid-deżert li provokaw il-Alla. Flok ma ħallewh imexxihom il-Alla, provokawh. Stinaw ruhom kontrih. Le, rridu dal-opportunitajiet li Alla qed jgħidilna imla ħalqek ħalli l-imlieħ, ħallini nbierkek. Imbagħad nkunu ta' bilħa qegħdin ingawdu mhux biss il-ħajja eterna li diġà għandna, imma dik il-ħajja bl-abbondanza li Ġesu għedna. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja, u ħajja bil-kotra, ħajja bl-irfus, ħajja bl-abbondanza. Salm illi jindikalna, jurina kif iva huwa il-privileġġ tagħna li nersqu li Alla biex nqimuh ma nagħmlu hekk b'indiema. B'dak is-soba fil-qalb illi aħna offendejnieh imma ma rridux noffenduh aktar. Rridu noqorbu lejh, rridu ngawdu npoġġu madwar il-mejda tiegħu. Bħalma qal David, mejda tħejja li quddiem l-edewa tiegħi, rasi titlikli biż-żejt, il-kalċi tiegħi furli, tassew it-tjieba u l-ħniena jiġu warajja il-jiem kollha ta' ħajti. U jiena tnammar fid-dar tal-mulej għad-dwiem għall-eternità. Amen.